Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Renault Malta, Welby's Supermarket, Majoka Spas, Me Direct, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Welby's.mt, your favourite online supermarket. Free delivery on orders of €65 or more. Ullum miħaj fl-studio għandi l-ġajis. Hello, ġajis. Hello, Mel. Jina għandi l-skriptek lest wara xulxin. Pero għanibda minn taħt net. Fidejk, meċċinijiet. Qed tibsa. Vera t-nibza. Għalfejn qed tibsa minn dal-podcast. Femni naqra. L-għanet jien nibza ħafna mill-podcasts. Għalfejn. Jiġu interpretati ftit ħażin. All right. Barra biex niftehmu. Taħseb li jiġu interpretati ħażin. Ġiliva, anka minn nies u hekk, so jien vera anti il-kommenti tan-nies. Nitkellmu fuq aktar tard. U hekk għandek ħabta, ġifieri meta l-podcast tiegħek u tkun qisek tkun taf xi ħadd personali, awtomatikament naħseb minn Malta kollha nfittex il-podcast tiegħek. Ġifieri so bis-serjetà. Grazzi. U jien persona naqa' privata għalkemm għandi ħajti ħafna fuq is-social media u hekk, għandi parti minn ħajti li hija ftit dejra privata. Allura qisni bdejt nibża għax hekk qed neċċita ruħi like letteralment li qisni naf li għandek il-ħabta li ħatejni noħroġ dak li forsi mhux ħafna jafu. Mela aħna waħda mir-raġunijiet li ġibnik lilek huwa minħabba l-fatt li tgħix ħajja pubblika, però meta tasar ma tantx nafu ħafna fuq ġajis apparti ċertu affarijiet żgħar tajjeb li għadhom. U waħda mill-affarijiet li mhux impressjonatni imma li jiena nara ħafna fik u tkellimna fuqha wkoll hija din il-ħabta tiegħek li inti għadt li jiena nibża niġi fuq il-podcast ukoll għax ma rridx nider vulnerabbli, ma rridx nider il-kelma li użajt li hija weak. Għalfejn x'inhu weak għalik u minn xiex tibża? Ara nibda billi tidher forsi inna vulnerabbli jew tibki jew ta' forsi turi l-ħażin tal-ħajja naturali ngħixu. Ma jfissirx li huwa ħażin. Il-challenges. Eżatt, ma jfissirx li huwa ħażin. Tajjeb għaliex kulħadd jaf kif għandu joħroġ l-affarijiet kif iridu. Jiena personalment, jiena persuna li tant nħoss li pożittiva u isni nibża meta nara xi ħaġa li tkun ħaġibni ħażin il-verità. So allura isni mux nibża nibki għalli ġili kiena momenti li bkejt u ġili insib il-moment biex nibki, literalment veri jisek tkun t-tizvoga. Jow jinnaf jek New Year's Eve u fil-countdown veri ta' New Year's Eve. T-emozzjona ruħ. Nibda naħseb, eżempju, min jaf kem nisweħidom, min jaf kem. Allura, emmek anka meta jiġu xaħġa sabiħa, nibki ħafna bċaħġa baffarijiet zbieħ. Imma baffarijiet jisom li ftit zaħir huma negattivi, nista' ngħidilhom hekk. Il-karattru tiegħi vera jipprova jaqbes dak il-mument. Titngħidlek naħseb jien. Jien naħseb li inti persuna li għandek empatija kbira. Ħafna. Tant tħoss għan-nies li tant inti sensittiva li kif qed tajt inti f'nofs il-lejl ħadd ieħor qed jixrob ix-xampanja u inti qed taħseb f'dawk in-nies li qegħdin waħedhom li tant inti moħħok tant għandek empatija kbira u tħoss għan-nies li kif tibda taħseb fihom tiġi triggerjata u tajt le happy thoughts. Eżatt, proset. Però ma taħsibx dat li ma tkunx qed tgħix
Għax hija sabiħa ħafna li inti bniedma ta' empatija kbira, ma tħoss li qed taqbes step. Ara, jekk toqgħod taħsibha tista' tgħid iva u tista' tgħid le. Imma kif qed ngħidu, ġifieri dak li step isir xorta, isir forsi jien personali, ġifieri nagħmlu għalija waħdi. Jien persona ta' empatija normali, ġifieri nemmen li ġiet. Long time ago kont naħdem f'ħanut u kienu tawna training kif għandna nitrenjaw letteralment lilna nfusna biex nsibu empatija fin-nies li naqdu. U dak tant kont ħattu bis-serjetà li bdejt nipprattikah fuq it-tim li kelli dak iż-żmien u naħseb minn hemmhekk ġiet kollox, ġifieri forsi minn dejjem kelli, tajjeb. Għalmuk. Eżatt, hemmhekk forsi tallimt kif nużaħħa iktar. Nħoss ħafna n-nies, infatti, mhux noħodha personali u minn dejjem hekk kont. Jekk kont inkun l-iskola u ħadd ikun qed jiġi buljat, jien kont letteralment il-persuna li niddefendi dik il-persuna. Għadek. Għadni hekk ħafna. Imma meta kont żgħira kienet tiġri ħafna l-iskola. Għandi domanda li. Inti għatli. Li meta kont żgħira, meta kont dak l-14 sena, kont tibki ħafna. Jekk tmur lura. Kont nibki ħafna. Għalfej kont nibki ħafna? Naħseb vera xkont sensittiva, tajjeb, u jiena persona sensittiva għaliex naħseb u persona li naħseb ħafna. Sewa mekk jiġi fejn tkun sensittiva nħoss. Imma meta kont żgħira kont nibki, jien naf konna nkunu żgħar jolqtuni, kont neqret aktar milli nibki, ġifieri naf ommi kienet tgħidli kemm tibki anke sħabi u hekk. Imma ma tqisni intqajt ma' nies f'ħajti li għalmuni forsi għalfej għandi nibki u le. Eżempju, jien naf vera ma nixtieqx nibki. U qed inħossni ħanibki. Imma eżempju mod f'ħajti hekk jien naf 12 bdejt nikber isek tibda tibki u tibda tbatti. Tibda tażel għalfej għandek vera tibki u għalfej le. Kelli ħbib li tilfu forsi l-ġenituri tagħhom li hemmhekk fejn realizzajtu għat illallu hemmhekk vera tibki. Taf kif jien naf meta ħadd eżempju l-aħbar tan-nanna li kien ma tiflaħx bejt nibki u werża u nġempel il kulħadd u ħadd eżempju Rajiża kif ġempiltilha nibki u werża di qatt ma rat li hekk. Ġifieri ikollok bżonn tibki. Kelli eżempju ħabiba kbira tiegħi ħafna wkoll niftakarni li bkejt ħafna magħha. Kienet ma tantx kellha pregnancy easy, ġifieri din kellha iktar minn miscarriage wieħed, kellha xi 3 fails of IVFs. Ġifieri dejjem tipprova. U darba kienet pregnant, konna vera happy li hija pregnant. U korret ukoll minn ma kienx successful u hemmhekk niftakarni nibki magħha ġifieri. Allura meta naħseb dawk il-momenti ngħid istra kemm vera kellhom għalfejn jibku dawk tipo jien għandi għalfejn nibki naf għax taqaf lill-karozza jew jidaħlu fija jew jien naf għax ma ġiniex kollox tajjeb. So allura isma meta naħsibha hekk jiġrili meta nkun ħanibki mux nikkonsla bħatti, ħorġu koltan meta tikkonsla b'xaħati tik naqar enerġija u meta jiġilek xaġa kbira tajt jaħasra minni f'dik jew minni fl-oħra kieku, jiena naħseb, ma nafx inti. Imma dik fi għannifissa tant turi għax ħana sensittività turi bħala bnedmin aħna l-ewwel jiena bħala bnedmin tajjeb, jiġifieri il-feelings tagħna kien għandi dwejjaq ħafna nies id-dwejjaq tagħhom jaraw tajjeb, okej, kun hemm mbattar madwarhom jekk ħobuhom, imminti jien nara naqgħod dwejjaq taħti. Lanqas tagħmel hekk, inti tara d-dwejjaq tiegħek. Tajt, mhux daqs ta' dik, mhux daqs ta' dik, mhux daqs ta' dik, mela barra. M'għandix, però inti tiġa għattilek. Qed taqbes step ta' ġajis, għax ġajis ħad tispiċċa qatt ma tivvalida il-momenti li forsi mhumiex momenti kbar bħal meta ħallitek id-nanna, imma xorta għandna forsi ċertu challenges fil-ħajja li
it's okay li xi kultant. Le, it is okay. It is okay. U valida. Le, it is okay. U hija normali li tiġri, anzi naħseb li xi kultant huwa bżonn li tagħmilha. Eżatt. Minix qed neskludi dik. Imma il-karattru tiegħi ma nafx mod huwa dak li awtomatikament ta' nkun ħanamilha, jekk ħanamilha ma won't last long. Inti għandek vuċi f'moħħok jgħidlek. Tipo, okay, tipo. Iqaf. Eżatt. U nies li jpoġġu ruhom imsiken, jiena f'eżempju, minix dik il-persuna, żgur mhix ħoqgħod nagħmilek biex titħassarni u hekk. U jekk ikun ma' xi ħadd fil-klikka u dik xi ħadd huwa jinnaf jipprova jitħassar lilu nnifsu joqgħod jagħmilha ta' birruħu biex isek titħassar. Dawk huma n-nies li żgur mhux ħajkunu fil-klikka tiegħi. U inti ma trid li l-ħadd jitħassrek. Le, marret il-ħadd jitħassarni. Vera ma nixtieq il-ħadd li jitħassarni. Anke l-kelma miskina u hekk tipo, I mean why? Mhux għax ħaġa ħażina, again għax that's me, ġifieri ħadd m'għandu jitħassar il-ħadd fil-verità, għaliex kulħadd għandu sabiħ tiegħu ħadd għandu so everyone tipo rridu nkunu fuq il-mejda u ngħidu wara inti hekk jiena hekk. Ma jfissirx li jien naf xi ħadd taw fuq jara l xi ħadd taw isfel li huwa miskin jew il-kontra. Li tgħin huwa tgħin. Inti tgħin ma tgħinx biex jgħinuk lura, inti tgħin għax vera trid tgħin u tħoss li għandek isma' I want to help. U dik hija jiena, ġifieri ma nagħmel xejn biex nieħu lura. No, anzi, nieħu pjaċir ħafna meta xi ħadd tifaħħarni minn wara dari aktar mill-quddiemi. Meta xi ħadd jien naf ma wara dar jgħidli isra kemm qalet affarijiet sbieħ tajbin Melanie konti da magħha eżempju, dik tollini ħafna iktar milli qudiemi qed tgħidli kemm minn tajba, kemm inti hekk, kemm tiġobni kif taħdem. So għax qisu dak li jkun tibża li jekk qed jgħidlek f'wiċċek qed jgħidlek biex jidher sabiħ, anke mhux jekk mhux dejjem. Mhux dejjem tkun hekk. Għax għandi nies li jibatuli regolari u nieħu pjaċir ħafna bihom sewwa. Ma inti isek kellimna isek il-glu ta' kulħadd. Infatti ħafna nies jgħidu li hekk, tipo li jiena isni l-glu ta' kulħadd. Jiena f'jekk eżempju l-girls jekk irdu joħorġu isni nkun jiena, nagħmlu hekk, jien nafhem. Imma assigurani li għandek il-momenti. Għandi il-momenti tiegħi. Kulħadd ikollu eżatt, fejn inti mhux bil-karozza, il-moment tal-karozza. U naħseb bekk nibżgħu nbiddel il-karozza. X'tant jiena ħbieb mal-karozza. Għajdilna x'tagħmel fil-karozza. Fil-karozza eżempju nitkellem ħafna mal-karozza. I mean mhux mal-karozza, ġo l-karozza. Jien naf ngħid ħafna affarijiet ġo l-karozza. You actually speak out. Niċċekkja l-mobile jekk xi kol ma' xi ħadd. Biex ħadd ma jisimak. Imma nitkellem ħafna ġo l-karozza u ngħid kif tipo isni nitkellem ma' xi ħadd ieħor. I mean u fix-shower eżempju l-mument tiegħi isni nirrilassa isni. Ġajs kif int? Alright, imma bis-serjetà u naħseb li hemm bżonn li tagħmilha, kulħadd għandu bżonn jagħmilha. It feels relaxed ħafna ma titkellem li miegħek innifsek. Għax fil-verità għamel. Kulħadd tal-ħin nifsu jaħseb. I mean, mhux għax tkun egoista, imma anke f'ikux fil-karriera, fix-xogħol, fil-ħajja normali. So I always do it for myself. Kollox. Dak li nagħmlu għalija, forsi kien hemm momenti fejn ma kontx naħseb għalija nnifsi, imma meta tibda tikber u nara l-karriera li forsi li bdejt illum u nexxel nagħmel ngħid wow, ġajis għamlet din. So ġajis hija jiena. U issu anke materializza li ġejna weħedna, ħanitilqu weħedna minn dinja tewwa. So għala għandi jena noqgħod taf kif nagħmel l-affarijiet għal ħadd ieħor. Tipo inti tuħu l-ħin biex taraf ħafna isma jagħmluhiex tuħu l-ħin biex tapprezza fejn wasalt. Ħafna. Importanti żomm saqajk mal-art. In-nies insellawk u n-nies inniżluk. Saqajja mal-art żgur biex forsi ħajibqgħu għax jimbdejt mix-xejn, tipo l-karriera għandi llum, tipo dejjem nitkellmu fuq wkoll. So allura jiena bħala personali isni naħseb ħafna tipo l-allu kemm fejn wasalt jew taf kif kemm kelli kemm intqajt ma' affarijiet biex nasal. Eżatt. Għad tħoss li forsi peress li ġajis
hija bniedma dejjem pożittiva, hija dejjem tmur għandha biex jissolvilek il-problema. ċemplu li biex jitqu u hekk. ċemplu lek biex jitqu li forsi u għet insaqsik għax inti fil-fat kellem inti simili ħafna ta' Andrejana. ħafna. Meta bdejna nitkellmu Eżatt, bek bdejna ngħidu u xi kultant bħalek I'm okay. Li xi kultant tibat li pereżempju messaġġ, waħt int all right, u naqbad nibgħat xi message ta' ħadidu. Imbagħad naqta' u mbagħad ngħid int okay. Għax isek tinsa. Fadi tiġri ħafna. Tiġrilek inti li ħafna jinsew isaqsuk ġajs, int kif int. Int kif, eżempju, nasaqsi ħafna. Eżempju, jekk qegħdin group chat, fil-ħodu bonġu kulħadd all right, fimt, jekk qegħdin nitkellmu. Fortunatament bada tkun karattru hekk, babbli sajlu hekk. In-nies ishom jinsew jifisaqsuk. Għalfi għax huma dejjem jarawk titħaq u dakkana u hekk. U f'moħħhom jgħidu jant mhux okej. Eżempju ommi ġieli ngħid ċempilli smaq ta' ġerali mbagħad ngħidha ma. Eileen all right, Eileen rajtek fuq l-istories eżempju. All right. Le, tipo, saqsinin okej, ta' all right. Allura nibdew nitqu. Jiena f'mara jisa tiġrili ħafna. Tipo, insaqsija jiena ħafna ġieli u rajs kif int, mbagħad li issa nċempillek u ma ċempilqat. U inġi ngħidil, mbagħad tibat li ngħidilha kellek iċċempilli. Allura illum il-ġurnata forsi naqsu taw l-affarijiet għax meta tajdhom, u mbagħad qatt jibdejt, mela I have to do it, fimt? Għax ġieli għattanka fuq l-istories jiena. Għax bla ma trid. Toħda jisa fuori grandi il-persuna. Eżatt. Għax il-persuna tant reliable. Tant tista' always there, dejjem hemm għax-xemx, għandek ix-xemx dejjem ittik id-dawl, imma aħna qatt ma saqsejna x-xemx jekk għandix bżonn id-dawl. Jiġri dejjem tatna dejjem ħadna pjaċir biha, ma eventually, so allura naħseb hekk jiġri. Imma sforz ta' kemm nuri jiena happy, I am a happy person. Ġifieri anke nimmaġina li l-ora tiegħi tagħti ċertu Positività. Taf kif. Ġifieri mhux veru li qed nuri għax imbagħad għandek in-nies li taf kif juru ħaġa boħra. So this is me. Imma naħseb kulħadd għandu hekk ikun qed jistenna dak ix-xi li tissaqsi kif inti, okay? Like literalment to say mhux ħażin ta' jien nafja all right jiena kelli xi ħaġa tqila. Li taf li xi ħadd ħaseb fik. It's nice. Et juhu, et jagħmel dak il-pass li qed isaqsik kif int bħala umani, naħseb dik hija waħda mill-iktar jekk m'għandekx dik isek there's a certain loneliness li hija diffiċli ħafna. Naħseb hemmhekk tiġi meta persuna jkun lonely. Probabbli tiġi minn dak l-aspett għax dal-persuna forsi nista' madwaru mux, infatti ħafna me celebrities jiġu lonely for that specific reason. Għax huma celebrity, kulħadd jifraħ bihom u jieħu pjaċir, imma lilhom ħadd ma jsaqsihom x'tixtieq tagħmel biex tuħu. Jiena fil-fatt għandi xi żewġ ħbieb ngħidilhom qatt ma ċempluli biex niltaqgħu. Jgħiduli u inti min jaf kemm ikollok x'tagħmel. Ngħidlhom isma' le ta' jiena u kollix nagħmel imma għax immaġinaw għax peress li qiegħda fuq social media qiegħda event kull jum like which is bindaqsek eżempju sħabi riċenti xi 30 ilu ħabba tiegħi kienet taf li kont biżi ħafna u qalet issa meta ħmor ġurnata barra naraw ġejjis meta ħatislow jaftit ħalli nkunu nistgħu mmorru bħalissa żgur qiegħda biżi imma li sa tkellem vera ħadd pjaċir. Għax verat, mela, tipo, taf kif, edin jikkonsidraw li, tipo, inti, bħalissa, ma tistax. Inti, li ma konx naf, inti trabbejt ma' papa tijak u mama, imma l-papa kien futboler famus. Malta, ġifiri, Robja tijak kienet naqra kull fejt Kena privileġġi, imma xorta, ara jina trabbejt il-belt, jim il-belt, il-parents jgħu għam il-belt, nejli huma, trabbejna fi flat tal-gvern, bħal kolħat, very, very basic, u missiri kien futboler famuż dak iż-żmien, ġifiri kellu karriera
tajba ħafna u kien ikonna ftit żgħira privileġġi fejn jitlu restaurants, forsi nirċivu d-dar xi sponsorships, jiena f'basket tal-iskola dak iż-żmien u hekk. Però l-aktar ħaġa li napprezza minnha hija li għalkemm missieri forsi kienu jafu ħafna nies u stajna konna isna din differenti minn ħaddieħor. Dejjem kemm ommi u kemm missieri żammewna saqajna mal-art. Kemm jien u kemm hija. Jiġifieri trobbija tiegħi ma aġili jgħidulek għax dik dratek, drat jiena missiera famuż jew hekk. Ma naħsibx li huwa l-każ fil-każ tiegħi, għaliex nemmel li inti tkun u l-ġenituri ovvjament dak li ishom dejjem żammewna, jiġifieri dak li għandi kollu bil-ħila tiegħi. U dejjem nibda l-ħiena, veri xejn maġi għax missieri huwa hekk. Li forsi irnexxi li nieħu ċertu skills minn għandu għaliex huwa coach illum il-ġurnata tal-futbol u he's a natural leader fil-veru sens tal-kelma anke fil-ground u hekk. So dik naħseb li għandi naqa' minnu għax I am that type of person li jiena persuna li isni leader awtomatikament impoġġi. U mbagħad ommi mill-aspett li ommi pożittiva ħafna, sensittiva ħafna, tibki kull sekonda ommi qalba żgħira. Mela minn hemmhekk ġibniha. Eżatt, ommi tipprovli bħalissa jekk tara dan qed tibki. X'isima l-mammi? Marija. Marija, hey. Ġifieri, jiena ħadd isni minn ta' tnejn inħossni u dik xi ħaġa li when I look back isni ngħid wow, taf kif tipo irnexxieli nibni l-ġajs bil-ftit kuluri li kellna u qatt ma ħaninsa letteralment minn fej ġejt. Inti kellek in-nanna wkoll kont qatt taħin magħha. Imma dik kienet il-buż nanna, in-nanna tal-mami. My God, nanna. Kienet il-buż nanna tagħna ċetta, konna noqogħdu kienet toqgħod il-belt fej il-Baviera. Veri kella view tal-blew, kellna l-bahar u hekk. Allura ħafna l-iskola tiegħi kienet viċin il-Baviera dak iż-żmien u konna wara l-iskola mmorru għandha. Veri għattajna ħafna ħin għandha. So għalina aħna dejjem in-nanna ngħidula, ġifieri it-tiet tal-mammi aħna t-tien ngħidula mxorta. Fiment in-nanni tiegħi dejjem kienu preżenti both sides, imma peress li il-mammi kienet toqgħod San Ġwan. Ovvjament, in-nanna kienet iktar viċin. Eżatt, l-oħra kienet il-belt. So, miż-żewġ naħat konna hekk. Tħobb iżomm dan il-poker face inti. Mela. Minix fake. Le, vera nixtieq ngħidha. Minix fake, anzi fake, vera onesta u ħaġa naqbad u ngħidha u ġieli nbagħad ħafna l-liesieni tant naqbad u ngħidha. Fil-fatt għajdilna naqra fuq Facebook. Facebook it-tab m'għandix, neħejta, it-tab ta' Facebook neħejta. Kien hemm perjodu fejn kienu jqogħdu jikkummentaw negattività fuq dik fuq l-oħra fuq l-influencers b'mod speċjali, kif kienu jikbu influencers buf. Kulħadd jirremetti, u kienet tittekani. Għalfej taħseb? Ma nafx, vera ma nafx, forsi jaraw easy job, vera mhuwiex easy, trust me, it's very difficult. Taħseb li hemm forsi ċertu wejra? Jista' il-każ, jistija, imma ma nasibx li għalejra tal-aktar. Jien iktar naraħ li jarawh being li huwa job li ġie isu maħluq riċenti. Taf kif? Isu nistajtu dik saret influencer mill-lum għal-għada u... Ija mal-fej persuna tajtek. Għax dik saret... Ma nafx għalla tajtek, I mean, jiddispjaċini ħafna għal dawn nis li kommentaw hekk, veri dispjaċini, għax ikun jider letteralment li mhumiex jifmu u jaħasra ħafna minnhom għandhom ikunu bitfall u għadhom ma jafux ħajġri mit-tfal tagħhom ġifieri da jaf eventually kida kif jgħidu tobżoq fis-sema jinżel fuq. Mhux hekk jaf jiġri jsiru. Ġifieri hekk Facebook kont neħejtu għal dak ir-raġuni għax ma rridx li nibqa' nintbagħat ħall-sieni u qiegħed biss Facebook hemmhekk jitlu li affarijiet automatic u meta jittegjani xi ħadd. Għax kont tispiċċa fin-nofs. Ija, dispeċina ħafna, meta nara kummenti vera negattivi u personali, għax jiena feedback nieħdu. Jekk tgħidli isma' ma ġobtnix kemm kont libsa skullata, jew isra ma joġobnix ġejjis kif tkellmet, jew m'għandix grazzja m'għandi tfajla. So what? Mhux kulħadd għandu grazzja miegħek. Però li tidħol personali
eżempju milux kien hemm tal-Love Island għaddejjin u tella mal-ewwel kumment fuqi għax ġajis tipo konsidera fuq il-vibe, tipo xi ħaġa għalfej tħalt fi xogħol liħor tiegħi. Taf kif? Bit-tufa. Like, come on, tipo, mhux għax id-dejja, mhux għax taffetwani, lili personali tinissaħħamel meta nara komment kontrija. Imma għal nista madwarek li jkunu jħobbuk u jħossu għalik, meta ommi eżempju xi ħadd jgħidilha taf kemm qalaw la eżempju fuq il-Facebook mhux ma tantx tiġri. Sewwa, x'għandi ħafna nies iħobbuni. Ommi toħda bi kbira. Ġara xamlulek tinkwieta. Allora min jaf jaħasra dawn il-ġenituri, il-familja ta' dawn in-nies, eżempju palissem reality show għaddej. Il-familji tagħhom minn xiex għaddejjin daw għadin jafu li t-tifla tagħhom minnu malada ħatkun għandhom. Id-dar rridu jispjegaw l-ġara. Vera. I mean, it's very difficult. Fil-fatt jiena mort fuq show u l-papa ta' wieħed li kien fuq show bat li messaġġ personali u qalli grazzi ħafna tal-li tkellimt tajjeb fuq it-tifel tiegħi għax aħna dik li rridu dejjem inżommu f'moħħna li dik il-persuna li qegħdin nitkellmu fuqha hija oħt, hija bint, hija li ma tantx kultant. Ma tantx għandna, in-nies ma tantx taħsebha. U dik bekk ħabba, I mean Facebook. Facebook għandu ħafna kommenti, for Instagram inqas forsi m'hemmx l-anonymous, forsi, u Instagram isek għandek il-ċirku tiegħek. Ġifieri n-nies li vera jieħdu pjaċir jarawni huma n-nies li jistgħu jikkummentaw u jagħmlu ċertu affarijiet. Ġajsu l-imħabba. Oh, love life. Naf li palissa għandek Palissa għandi għax dejjem kolli differenti. Le, anzi. Min għawdex. Eżatt, il-boyfriend tiegħi huwa Awċi. Boyfriend kellek relazzjoni oħra, qabel, nara twila wkoll. Tfal? Never say never. Tajjeb, u għet insaqsi għax tiġa tkellimna fuqa, tajjeb. Namlu għaċara. Le. Għax, ovvjament, minix ħansaqsi kek, għax dak li kun għatma tkun taf minn xiexinu għaddej. Feel the warmth of connection with the here and now with Myoka Spa experiences and vouchers. Discover more at myoka.com. Le, u nuħu pjaċir nirrispondi fuq, għalli ġitfall joġbuni ħafna. Naħseb li mur tajjeb ħafna kieku. Barra kombinazzjoni ktejt nitkellem. U għekbdejna najdu li tasal f'punt fej trittajt jo issa joqat fajtek. Mux għaxem ħazin fleta, laqqas xejn. Aktar għax meta jkollok wara ħafna żmien tibda jtaħjar għamiltu qabel. Normalment. Ħafna nies jgħidulek istra ħjar għamiltu qabel. Taf kif da. Dejjem xaqt inkun stabbli, jiena bħala karriera u bħala jiena personali u xtaqt li nkun fil-moment li ngħid irridhom. Il-verità minix ħanifissa mhux ħatiġri. Anzi, nħoss li d-dinja jesa biħawis u kieku ma tiġrix hemm ħafna affarijiet nista' nagħmel, ġifieri qatt mu ħażin sewwa luma Però if it happens, jekk tiġri qatt ma provajt sewwa qatt ma provajt għat-tfal u ma nafx min sali isnin ħosni li stabli u hekk mhux ħanajlek tara lil Rajza b'tlet tfal. Ġili ta' talina. U inti u hija ma dik tlieta. Tlieta ta'. Dik għandha ħafna. Ġili verità ġili nara tfal tagħha u ngħid kieku jiena forsi għandi daqshom kieku. U ġili nibdajtu le u tivvintax u mbagħad ġili nibdajt sbieħ jew taf kif. Meta jiġu xaġa ħażina, eżempju meta Rajza tilfed il-baba tagħha, niftakarni bdejt ngħid istra ma rridx nagħmel tfal. Jiena bdejt innibża. Iħlami inti tiġa bdejt taħseb fit-tfal tiegħek meta Le, bdejt naħseb li why you need this kind of taf kif dwejja li jezek taħseb li x'darba ħadd mutent. Ġifieri bdejt taħseb tiġa fit-tfal tiegħek li jibdew anki sa ċertu punt konna bdejna nitkellmu u konna u bad niftakar tant kienet ħażin ħafna darba minnhom li kont għattila rajsa l-fejt inkwieta għattila ringrazzja l-bambin li ġratlek dil-biċċa jiena. Għadli x'int tajt.
lili. Għattela, tijak għaddit, tipo at least one down, okay, illa-allu. Għattela jina għandi tijaj t-nej ġejjin, għax il-parents tijaj għadhom ħajjin. Ġifiri inti, bla il-subconscious tijak, bil-forsi jaħsibhom daw l-affarijiet. So, l-għura niftakarni meta t-telek u baqqa t-semmiħli, tajli dekinar taf xkuraċ tajtni. Għax jina isni podġejtila li you survived it. At least you did it. Taf kif għamilta, rnexxielek, għaddejt, edha miexja. U it happened. Ta' kulħadd tiġri fil-verità. Kulħadd. Ta' kulħadd. M'hemm differenti. La senjur l-alfirat. Allura niftakarni kont tattila hekk. U ġili ngħid imma xorta m'għandux jaqsam ma' ta' tfal. Ġifieri fil-verità tfal naħseb li jġibu mħabba kbira għal min għandhom. U naħseb li hekk taf kif naħseb it's a goal li xi darba you need to at least worth trying anka jekk ma tirnexxilekx. So you need tippruvaħħa għax jgħaddi żmien u tgħid kif qatt ma provajt. Inti ma tridx jien ma rridx ngħidlek bil-regret. So at least eżatt għax inti tgħid għalfejn. Again, li ma jkollokx mhix ħażin. Sewa, u jekk ma triċ għall-affarijiet tiegħek li tadotta sab toġobni wkoll jekk ma tkunx tista' ġifieri. Nagħmlek xi ħadd li jadotta lilek. Kieku naħseb ukoll li tiegħi. U wkoll nadotta li kieku. Infatti xi ħaġa li nixtieq nagħmel nixtieq mur missjoni. Di tal-tik għandi miktub tawwek tika box, il-missjoni tika box, għajli Le, nishtiq, like nishtiq li fħajti darba namela il-missjoni ek li nitlaq, I mean, for a month or something, ma nafx, kont namela fil-verità kont namela Settembru li għadda, nfat il-bek tajt xari, kont bl-extension zuwek u xari u għat ħana profa naqta xari, ħanibda nidraħ u ek għax jekk imur il-missjoni taf kif titkun iktar hygienic. U għal-bat, għax kienu ġewni opportunitajiet oħrajn u kienet ġit fi żmien li kienu ħajamlu jiffilmjaw għawek u ma xtaqx nifilmja ruħi xi ħaġa sensitiva bħalik. Ara kemm jien sensitiva. Tipo ma xtaqx li literalment li niġi filmjata għax rrit literalment nagħmilha il-missjoni, Inti rrit l-esperjenza, mhux. Ma rridx li noqgħod imuna li moħħi qiegħda reality show u rrid noqgħod attenta kif ħanajt ħanagħmel u toqgħod dak il-fem. So I really want rrid verament tejn. Veru. So dik. Mbagħad f'Marzu kont ħanerġa' mmur u kienu għal affarijiet oħrajn ukoll. Ma minn kont ħammur u ek, u issa mux Marzu sorry, fi frar kont ħanerġa' mmur u kienu nbidlu xi affarijiet ukoll. U issa nipprova. Bad beda Love Island u inti taħdem fil-production team ta' Love Island. U meta kont taħdem self-employed, isra dawn l-affarijiet trid tajt issa ħnaqbad nagħmilha. Ma tistax għax kif tislowja jinqalek xi ħaġa, allura holiday jiġi li ma nippjana. Nabad għax ma tkunx taf xi jiġri. Allura isek dejjem taħdem minn xar għal xar. Taf kif? Inti kont l-ewwel brand ambassador. If you want to say that. Waħda mill-ewwel brand ambassadors. What a statement. Għax inti ilek naqra fix-xena. Propja din bdiet vera xaġa laqas jinstess ma naf kif. Din pratikament ma kienx jataw il-reels, ma kienx jataw Instagram jintuża bħallu, ma kienx jeżistu stories, veri kien vera basic, konna Facebook u Instagram konna użaw għal-filters biss. Xi-ritratti kien jgħamilhom su Polaroid u hekk, allura kien for that reason. Darba kienet iż-żewġ best friend tiegħi, Wendy, u din fittix tagħha jiena xtaqt nilbes suit. Kien iż-żmien li ma konx tara mara bisu ġotiċ, kien xi 11 years ago naħseb 12, jekk mhix sejra żbaljata. U waqt li qiegħda tiġ jien kont il-bissud blu, niftakarni kien ġiet mara fuqi qalt li min libsek inti? Qalt li għatta xi ġifieri hi min libisni. Qalt li min iddiżinjalek jew iddeċida x'tilbes. Qalt li għax ma nantx tara mara bisud blu hekk u vera kienet vera statement, ġifieri kienet vera sabiħa. U għattila jiena għattila kienet f'moħħi kont ili biex nilbes sud, għattu din għaddini. Qalt li l-allu kemm int kreattiva, għattila ħen hop nesplora naqa' u jiġu hekk.
In the time wara ftit kienet ġiċċallin it-tija ta' Wendy u kienet qalt li ħana ħadd in-number tiegħek lil dik il-mara. Għattila qalt li taf minni. Għattila le, m'għandix idea minni. Qalt li tik għal li għandaħu jenet tal-ħwejjeġ u hekk, issa m'għadhomx mis-selfish m'għadux jeżisti issa, so għal li dik għal mis-selfish huwa tagħha. Għal li ġifieri make sure li tipo isek kif tkellmek taf kif. Għattila mela, għattila okej, u daw wara xi jumej kienet ċemplitli u kienet qalt li isma' jena għal-ħanut u hekk ħankellmuk u daw kienu naħseb l-ewwel brand li kellhom il-viżjoni li teżisti llum. Ġveri Marlin, nselmina minna u Siena, tifla taħħa, Siena kella vizjoni ġveri enormi, u daw xtaqu li għamluni brand ambassador tal-Miss Selfridge, fej jina nilbes il-ħwejjeġ taħħom literalment like a walking billboard. Eżatt. Intella xi ritratti fuq Facebook, kien hemm page jisimha Fashion Agenda. Wow. Kont intella hemm. Kont fi xogħol li kont naħdem kont nilbes jeans, allura fejn kun dejjem bidlu lil jeans differenti. U kulħadd jgħidli għandek ġin sabiħ u jiena jgħidlu minn hemmhekk. Literalment kont hekk. L-ewwel kont fil-bidu influencer you can say. Influencer it is fil-verità. Mbagħad bdew il-videos ftit u mbagħad kont għall-bidu kont nagħta ħwejjeġ u mbagħad bdejt nagħta flus, kont nażel outfits li nilbishom jiena mbagħad nitfhom fil-manekkini. Veri literalment in-nies kienet tidħol u tixxi l-full outfits. Kienet nasab dik kienet, un bat ħanut jaqla liħor, ċojta kon naħdem full-time ma' kumpanija ta' telefons u ta' telecommunications. Imminti apparti din, inti vera kreativa ħafna. Veru. Tivvinta l-affarijiet, tikkrea immaġinattiva. Dejjem kont istra, nagħmel li kreattività titweled biha, u mbagħad tibda tgħinha, tibbildi aktar u anke man-nies li tintaqa' jgħinuk forsi tkabbara u taħdem fuqha. U inti Raiza kontu ħbieb? Le, mela jien Raiza kont naħdem il-wan dak iż-żmien, sales u kienet ġiet Raiza, interview jiena tajma ħej inti pox kont nafa ftit għax ommi u omma kienu best friends. Għax in-nanna il-bużnanna tiegħi fejn trabbejt jiena kien hemm il-bużnanna tagħha. Tuqot f'dej il-bużnanna tiegħi. Viraw ara kemm jkollu jiġri veru. Il-lami. Mela, bużnanna taħħa kienet toqgħod fil-bużnanna tiegħi. Imma qatt ma tant kont inkellem li Raiza għax kienet ikbar minni. Allura kienet tkun ma klikka tagħha. Ma ma tinnaħbib hekk. U naħseb hija naqra intimidanti wkoll għall-bidu. Bħala persuna, qabel ma ssir tafa, naħseb hija naqra intimidanti għax għandha karattru tantu. U jtik il-fil li jisek tipo ta' kif jien aktar intik il-intimidanti. Mbagħad konna dak iż-żmien il-raġel tagħha li huwa r-raġel tagħha llum mbagħad ftit wara u l-partner li kelli qabel kellhom gabbana flimkien. Kombinazzjoni wkoll, mhux kombinazzjoni, like aħna laqajnahom u daw għamlu l-business. U minn hemmhekk sirna best friend, għax minn hemmhekk literalment kun qata' ħafna ħin flimkien, ġifieri noħsu bil-atfal, konna. U jiskom it-tnejn mortu fuq l-istess pathway anke bħala xogħol. Dejnu ħafna xulxin. Raiza minn dejjem ukoll kienet tħobb dawn l-affarijiet. Raiza tħobb ħafna l-kamera. Infatti ġili meta nkun qed nippreżentaw jew xi ħaġa live, ġili ngħidu lilna nfusna għalkemm aħna vera bħal xulxin, aħna ħafna differenti. Iva. Eżempju, Raiza hija l-persuna tat-television. Infatti konna xogħol fuq television tmexxini għax jiena nitkellem mal-kamera mhix il-pjaċir tiegħi. Għajminnu pjaċir, ma miex il-pjaċir tas jina f'daqs il-palk. Eżempju, il-palk jġobni ftit iktar. Jek l-adrenalina li tin in-nies live, femti xaħġa zbaħ. Allura meta jkun għan nippreżentaw xaħġa live, mbagħad tajli fidejk issa. Allura isna differenti ma fl-istessin bħal xulxin. U bekk konna 2018 konna deċidejna li flimkien żgur mhux forsi noħolqu persuna oħra ma xulx. Wahida hija Raiza, waħda hija Ena Ġajis. Għax għandkom Instagram page it-nejf da. Eżatt, flimkien meta għadna flimkien, konna realizzajna li flimkien hemm karattru ieħor. Toħroġ enerġija oħra. Li differenti, so ovvjament ħdemna ħafna fuqha biex anke jina fi events u hekk nippruvaw nkunu flimkien għaliex il-combination ta' flimkien u l-chemistry hija vera naturali. So, bħalma inti u Andreana. So, ġviri simili ħafna u tifimni tipo, it feels home,
Ija li hija u jiena li hija, ġifieri. Kważi mhux jisu xogħol. Le, mhux Mhux jisu anzi, xogħol. nuħdu Tu pjaċir. Nuħdu pjaċir. Meta ġaj jistħares fil-mera, jiena naf li għadek kif għamilt Oh, yes. qed insemmija għax inti ovvjament Sfert nider tajja. dik il-kamera. Qed insemmija għax ovvjament naf li inti Għamilta u, like, Kont. xerjajta. xerjajta u kollox. All right, kulħadd ikollu xi ħaġa li ħares lejha u jgħid nixtieq nirranġa, so għamilt, ranġajtu, jiena lija sabiħa kont, sabiħa bqajt, u mhux għax fiċċek anke wara darek ngħidha. Thank you. Però inti tagħti valur lid-dera tiegħek kif tħossok dwar id-dera tiegħek? Ara, dem kont konfidenti bid-dera tiegħi. I mean, qatt ma kont imdejqa sa ċertu punt li ma nifhem min iġi li jkun imdejja. Ir-rispons li eżempju ir-rispons li kelli wara li tfajt il-video ta' mnieħri kien enormi. Asnajt nemmen kemm hawn nies li jagħmlu xi ħaġa u kemm hawn nies li jixtiequ jagħmlu xi ħaġa. Ġifieri bekk nuħu pjaċir naqsam il-ġerni tagħha għax l-ammont ta' nies li jent taf kif biex forsi jagħmluhom jew tajt kuraġġ jew naħseb kien kbir ħafna, ġifieri il-video taraq viral f'kull imkien, ġifieri fit-TikTok u anka Instagram, ġifieri l-ammont ta' messages kien ikolli 300, 600, ġifieri mhux bċajta, during ħafna. Jiena U ħafna minnhom ġifieri n-nies li jew xaqgħu jagħmluh jew li għamluh, ġifieri jgħidu li għamiltu proset issa tarek ħatossok aħjar, jew nkella eżempju ma tista' tigwidani x'nista' nagħmel jew weġġajt jew edbati jew mistoqsijiet li kienu kolli jien f'moħħi. Jien naf jien kienu kolli mistoqsijiet isma' jurik ritratt kif ħadd tiġi wara għax ovvjament huwa parti kbir importanti ħafna fil-wiċċ. So dik hekk, ħassejni li kelli nagħmilha, illum ngħid għamilta qabel. Għax biex ngawd hizjet, kif. U għax jisar anke sa' ma joqgħod għandek dik is-sena jisek tistenni joqgħod ċdaqqa la ġemba daqqa ġvi literalment tkun qed jiċċaqlaq literalment. U ifhem, min naħsibx li huma l-iktar affarijiet importanti għax il-karattru huwa li ara mara sabiħa b'karattru taċċajt biex ma jċkellem oħra. Sabiħa kemm sabiħa ma tibqax sabiħa. Eżatt, agree. Ġifieri xi ħadd forsi li l-apparenza tiegħu mhix daqshekk sabiħa m'għandu karattru tal-ġena li hija jerbaħ kollox. Fimtek. Ġifieri jiena li hija l-apparenza mhix l-iktar importanti, jekk tħossokkom li tixtieq tagħmilha, go for it, tagħmilha, imma mhix l-iktar ħaġa li. Però l-fatt li inti ma ħbejtix, il-fatt li inti għax ovvjament trid il-kuraġġ ukoll li tajt il-kulħadd isma' jiena ħammur nirranġa mnieħri għax forsi dak li jkun. Took me years. Għax imbagħad hemm min jikkommenta jara għalek sabiħa di pereżempju għax għamlet imnieħra. Fimt għax dawk il-kommenti. Thank God ma kellix dawk il-kommenti. Forsi għax fehmu li għet kelli bżonnu għax kelli mnieħri kont ksirtu ta' xi għejt. Għat ma tranġa ruħu. Ma kontx nuħu nifsew, allura ġejt moment li isma' għandi bżonn nagħmilha. Kont ħa nagħmilha mbagħad l-għamilta isma' ma jtisbel mela nirranġaħ. Imma il-fatt li samtat in-normalizzajta, allura dak li kun entu biex forsi jagħmel il-kuraġġ. Jien naħseb dak trick. Meta inti tinnormalizza xi ħaġa anke jekk ħadd żball jew għadd kelma ħażina jew ma nafx għamilt xi ħaġa u inti għamilta normali, l-ebda ħadd barra ma jista' iwaqqak ħażin fuqha. Għax jiena aċċettajta u jiena għata u jiena rejta. So allura mbila taqbax miegħi fuqha, okay. Għax jiena aċċettajta. So mhux ħataffettwani żgur. Wasanna fl-aħħar ta'. Okay. Ejja, ħunifs. Fadalli. Ħunifs. Hemm xi ħaġa lek li vera tixtieq tagħmel hekk fuq il-bucket list tiegħek. Tajt jiena qabel ma I hit the bucket nixtieq nagħmel hekk. Ara, nixtieq mur missjoni għadda. Nixtieq mur Brażil, ħafna, hekk literalment riħu hekk nixtieq nesperjenza. Bħala safar. Bħala safar hekk.
Naħseb forsi niprova tfal. Let's say that. Naħseb. Għax karriera għamilt ħafna aktar mill-istennejt. Ti kont taħdem ma' Dan u San. Kont taħdem ma' Dan u San. Qabel man. Eżatt, qabel ma wafqu. Ara, pala karriera naħseb li laqqas infem li l-nifsi stess, ġifiri l-inner self tijaj u proud ħafna bil-karriera l-għandi l-lum sissa. Jina fuq il-radio, għamilta ma' nis li huma bravi immens, eżempju anka li għedha podcast miegħek, jina fjek taj li jisma long time ago mitkun nara Melanie Kelly, kienet xi ħaġa wow għedha fuq il-television, illum ngħid tipo taf kif għedha podcast magħha, ġifieri what did I x'għamilt jiena biex ġara dan kollu. Ġifieri so hekk xi ħaġa li it gives me taf kif chills meta toqgħod taħsibha. Jiena taġobni fik li ħafna drabi hija ħaġa li ma nagħmlux, li napprezzaw li xi kultant ngħidu proset il-kulħadd. Imma lilek innifsek. U din vera hekk li u tajt proset lilek innifsek mhux għal affarijiet. No, mhux biex tikbillek rasek. Le, imma għal kull pass li tagħmel tajt jien wasaltaw. Ġifieri dik jiena f'eżempju meta kienu wafqu Dan u San, kont ħsibt li ħajti ħatieqaf, għax ovvjament il-puxjatura li kelli jiena fl-esperjenza tagħmel fuq ir-radio taw li huma. Jiena fil-palk Sander u Daniel li kienu kollha fdaw li parti kbira fix-show tagħhom. Allura enuni ħafna, ġifieri thank God u nixtieq nagħmel hekk. Dejjem intqajt ma' nies li dejjem ollewni. Forsi għaxraw kemm jiena f'ħambil, forsi għandi l-grinta u nixtieq nagħmilha. Jien naħseb li tattiraw kol. U jista' jkun. Imma minn kull step sa fej wasalt issa dejjem sib dawk in-nies li jgħinuni nagħmel affarijiet ħallew fidi, forsi tawni ċertu responsabiltajiet li jiena ħadthom 100% hekk taf kif biex nagħmilhom jirnexxu. Imma llum il-ġurnata anke jien naf jekk fuq Love Island ġieli narahom jirċivu messaġġ u nkun qed nikdbu jiena l-messaġġ nibatu jiena l-Islanders għax production wise tajt li jrid nibgħat il-messaġġ. Jien ġieli kif nibgħat u ngħid oh my God, għaz nista' nemmel li jiena fast is-send button. Dik it-tifla li dejjem xtaqt li nkun fuq il-palk, fuq television. So allura jien naħseb kulħadd għandu jagħmilha ta'. Anka kull minu fis-soċjetà, kull persuna li teżisti hemm barra u għandha any karriera f'ħajjitha għandha tħares u tgħid wow, jien x'għamilt. U hemmhekk naħseb tibda tapprezza in-nies ta' madwarek, lilek innifsek u hemmhekk tiġi li tkun pożittiva. Żgur mhux forsi għax deep down inti tkun happy, eżempju jiena ejra qas naf x'jiġifieri bis-serja tagħmel. Iva, x'inti tant kemm inti kuntenta bik innifsek u bħajtek li ma trid xejn minn ħadd ieħor. U meta nġieli ninħaraq fuq xi ħaġa li tkun vera ċaġa ġinajt jiena ninħaraq tipo m'għandix għalfejn. So, allura isek inti tiġi il-persona li inti, iġver minn inti tagħmel lilek innifsek. So, Jien kuntenta ħafna li ġejt għax sirna nafu ħafna iktar fuqek. Għax kif qed tajt inti taqsam ħafna affarijiet, però isu il-ġajjis li orejtna llum tkun hemmhekk ta' imma hekk tħalli naqra on the back burner. Speċjalment l-iktar parti sensittiva. Is-sensittività fuqha. Minni xi waħda li nħobb inkun sensittiva, mhux ħajdilkom li ħankun, jew ħanbidel għaliex dik hija jiena. Jien ngħidlek tinbidilx. Għax jiena lija dik hija waħda ħanajdilek bl-Ingliż. It shines from inside out. Is-sensitività, il-bellezza tagħha hija mhux minn barra rajta u mbagħad. Kif issir ta' kif l-empatija tiegħek hija tant sabiħa li minn ġewwa tfura l barra u hija parti kbira ħafna ta' int
minint. Għax jina naf ċertu affarijiet, per eżempju, meta intu rajza fuq programmiħor u dejtuni u emmek tinduna persuna xi tkun li ma tantx tafek imma tifhem il-pożizzjoni tiegħek u qed tipprova tgħinek u ma dawk l-affarijiet żgħar li forsi inti għalik u ma ta' kuljum għax tagħmilhom għal kulħadd imma hemm min japprezza u hemm min ma japprezzhomx. Ma jiena pereżempju dak il-ħinat Di one of us, dak it-tip. Għat ma kienet problema li ma namiliex, tengot tiġi naturali, ġifiri tiġi vera naturali, u nħossni taf kif li tipo, ħanamila, xina dejjem sib nis jajnuni. Tipo, forsi għalek u koll. Imma jena naħseb li s-sibnis jajnu, għax inti dejjem l-esta. Infatti ġili, mux għandhom, ġili, meta, eżempju, jgħidu li kem taf niesint, jinnaf ikollok bżon number ta' xaħat, jew xaħat, vera naf ħafna nies. Najdrom, ovvja, xina ġili kont dejjem għamil pjaċiri l-nies. So, anka fej kont naħdem, u min jgħidlis, marranġali jek, u għamilli jek. Allora, bla marrit, jina, l-lum, jek, mux għax inti tajtni rrit inti, kimma jekk jiena forsi għamiltlek pjaċir għandu xaħat bżon il-number ta' mel, probably għandi, għax tantem dik il-connection. Pay it forward. So, why not? Keep it up. Thank you ħafna, Mel. Keep shining. Please timbidilx. Ma bkejċ. Pero kiku bkejt kont nibki miegħek, ġifir mhix problema, xina fim minnhom bdejt emozjonani, għax bdejt inħoss fil-moment li l-emozzjoni tiegħek. Pero ivvalida lilek innifsek ġajis. Ivvalida lilek innifsek u xi kultant it's okay li toħroġ lok demaw l-ta' madwarek. It's okay. U tiġri minn ġili ġrat u tipo normali. Imma minn niprofa li le. Niprofa li le. Qabel ma titla għandi xi affarijiet għalik, mela għawek għandi fwiħa, grazzi l-Taġbix Perfumery. Għawek għandi naqra ta' Vazun. Oh, nice. Grazzi l-Valletta Glass. U għandi għawek trattament, grazzi lil-Majoka Spas. Thank you ħafna. Għawek tista' tibki u tikkontempla u tagħmel li trid għax waħdek ħatkun fil-paċi tiegħek. Yes. U jiena vera ġbitni li di kulħadd irid jagħmilha. Li tkellem lilek innifsek. Jiena ħafna toġobni li tkellem lilek innifsek. You check in with yourself kif tagħmel int. Importanti li tagħmilha, anke jekk jiena tħares żmien f'ħajtek tajt jiena 15 years ago fej kont x'għamilt tajb, x'għamilt ħażin, so mbagħad dejjem issa qed tikkorreġi. Grazzi. Thank you. Keep it up. Thank you, man. Thank you. U qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi il-Morgan għall-ħwejjeġ, il-Clint u t-tim tiegħu ta' Wedge Studio għal xari lil Tanja tal-Excels għal make-up lil Dwifer u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġġub lilkom minn Renault Malta, Welby's Supermarket, Majoka Spas, Me Direct, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi.